Dosija tijaw il-Papa Franġisku il-Kurjawċija għażlu lil Dun Anton Tewma biex iservi bħala id-disajs of ta' Djoċesi Għawċija. It-ħabira saret propju qabel it-tokki tal-Anġelu stanofsinhar fis-Santwarju Devot tal-Madonna ta' Pinu minn Nunzju Apostoliku għal-Malta l-Arċisqof Alessandro Derrico. Moment ta' ferħ għal-poplu Għawċi kollu, moment li sema d-daq ferriħi tal-qniepem mill-kampnari tal-Knejjes Skolla Għawċin. La persona scelta è un ecclesiastico che voi conoscete bene, figlio di questa terra, stimato e benvoluto da tutti per le sue distinte doti umane e pastorali. Si tratta del carissimo Don Anthony Tewma. Dun Anton Tewma iben ix-xara Għawdex li jgħod is-56 sena u għad-direttur pastorali tal-Kummissjoni Djoċesana Familja f'Għawdex. Dun Anton ġie ordnat saċerdot minn idejn l-isqof Mibkin Ikol Kawki fl-1988 għal diversi snin l-isqof elett serva u ħadem fi Djoċesi ta' Ruma. Meta ġilura Malta Dun Anton għal 10 snin sħaħ serva bħala rettur tas-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesù fejn wassal għexieren ta' seminaristi għat-tarġa tas-saċerdozju. Infatti Tewma huwa wkoll rettur fis-Seminarju Maġġuri. Dun Anton Tewma twielet familja sempliċi u reliġjuża bin Ewkaristiku u Salvina, ġenituri ta' erba' wlied fix-xara Għawdex. L-umiltà tal-isqof nominat tidher hekk kif il-bidu tal-vokazzjoni tiegħu għal saċerdot kiseb il-liċenzja ta' żewġ snajja tal-welding u tad-dawl. F'Tapinu ir-raj il-ġdid għal jinsab kemm xejn imbeżża, iżda lest li jieħu dan l-irwol b'aktar responsabilità lejn il-merħla nistranija f'Għawdex. Barra dan is-sens ta' gratitudni kolli ftit sens ta' fejna fien ta' biżgħata ta' tensjoni hekk ta' issu issa bil-mod il-mod issu se nibda kif se nibda bil-mod il-mod din il-ħajja ġdida. U koll naf li l-ħajja tiegħi xi ftit jew issa se tinbidel mhux se tibqa' kif kienet allura. Però anke dejn jiġifieri jiena kont lest li l-mulejn ilu din il-biċċa żgħira jew oħra ta' libertà li kien baqali lest nagħtilek ukoll hekk għalġid verament hekk tal-poplu tagħha. Il-kariga ta' mexxej ta' Djoċesi ta' Għawdex ġiet vakata meta f'Ottubru li għadda is-Santa Sede ħabbret li l-Isqof Mario Grech se jkun qed jinħatar prosegretarju tas-Sinodu tal-Isfqijiet, kariga li se twasslu biex iħalli l-gżira ta' tliet għoljiet u jmur f'Ruma jaħdem fil-Vatikan u jieħu post il-Kardinal Lorenzo Baldisseri. Mario Grech li kien ħapost l-Isqof Nikol Kawki fl-2005 bħalissa huwa l-Amministratur Apostoliku ta' Djoċesi ta' Għawdex. Fis-Santwarju ta' Pinu l-Amministratur Apostoliku Mario Grech u ddim il-maġġoranza tal-kleru Għawċi laqa lil Dun Anton Tewma għal din il-kariga ġdida. Intant, il-President ta' Malta George Vella awgura lil Dun Anton Tewma għal dan l-irwol ġdid fil-Knisja Kattolika. Il-Prim Ministru Robert Abela wkoll awgura lil Dun Anton Tewma għal din il-missjoni spiritwali ġdida biex imexxi l-Knisja f'Għawdex. Dr. Abela ringrazzja lill-Isqof Mario Grech għall-ħidma li wettaq u awguralu għall-kariga l-ġdida. Anke l-Kurja Vescovili Maltija fisem l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi ferħet lil Dun Anton Tewma. Il-Kurja Għawċija qalet li d-dettalji dwar il-konsegrazzjoni episkopali u l-ingress solenni tal-Isqof maħtur se jingħataw aktar il-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.